Il-familja Buħaġar, familja ta' 5 persuni mill-Isla, missier u 3 ulied. Bir-roħs fit-tariffi tal-enerġija il-kont ta' din il-familja se jorħos bi 28%, ftit iktar mill-medja ta' 25%. Il-familja Buħaġar għamlet il-kalkolu tagħha fil-preżenza tal-Prim Ministru Joseph Muscat waqt żjara li għamlilhom nhar it-Tlieta. Dan il-kont, dak il-kont, peress li huwa minn Diċembru sa frar, huwa bit-tariffi l-antiki, għandek kont ta' 184 euro u 3 cents. Intom ħadku qed tiffrankaw iktar mill-medja. Jifieri aħna ngħidu 25% leverage minnhom bħal ħafna familji, il-maġġoranza kbira tal-familji ħajfrankaw ferm iktar jew iktar minn 25%. Jifieri fil-każ tagħkom ħad iffrankaw 28% li ifisser li fuq 62 jum jiġifieri fuq xahrejn ħat iffrankaw 36 euro u 35 cents fuq id-dawl u ħat iffrankaw 5% fuq l-ilma li dikija across the board. Tul din iż-żjara l-Prim Ministru kien akkumpanjat mill-kandidati tal-elezzjonijiet Ewropej Mirjam Dalli u Lino Bianco. Kienet diskussa wkoll is-sistema edukattiva tal-co-ed. Dan hekk kif il-fussani tal-familja Buħaġar se jibda s-sekondarja fis-sena skolastika li jmiss. Is-Sinjura Buħaġar laqat b'mod pożittiv din iż-żjara u ċans li tiddiskuti l-ħsibijiet tagħha mal-Prim Ministru u l-kandidati. Għalija hija idea tajba għax di li qed jidħol fid-djar tan-nies hija pożittiva ħafna. Tkellimna dwar il-kontijiet ta' dawlu l-ilma, rigward l-istipendju, għalija idea tajba ħafna.